ktieb illi taqrah minn oxra sa oxra u kull darba jkollok ftit terġa' tibda. Jekk qatt ħabbejt, jekk ġat lift persuni eżies għalik, mela allura żgur se tħoss li l-poeżiji ta' Elizabeth Gregg f'din il-ġabra bejn baħar u baħar huma miktuba għalik ukoll. F'dan il-ktieb, ippubblikat fl-2019 minn Merlin Publishers, Elizabeth Gregg tħallina nittawlu fl-intimità tagħha. Tislet waqtiet mill-ħajja ta' kuljum u tafdalna il-mara li tgħix il-bogħod mingħajr twelida. Il-mara bint, il-mara li tilet u trabbi, il-mara sieħba, il-mara maħbuba, kultant midruba u fuq kollox il-mara li tibqa' dejjem soda, b'saħħitha, iddeterminata, ikunu x'ikunu l-intoppi li tiltaqa' magħhom. Bejn baħar u baħar jiġbor fih 63 poeżija miktuba b'lingwaġġ sempliċi imma preċiż u profond. Kull test ippakkjat b'emozzjonijiet mill-iżjed qawwija. Dan il-video ġie miġġub lilek mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb. Skopri xi jħobbu jaqraw l-illustraturi, awturi, tradutturi u pubblikaturi Maltin. Hemm ħafna x'tiskopri hemm barra.